Appell mill-ġdid mill-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija sabiex ikun hemm qbil fuq il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li l-Kummissarju tal-Pulizija jintgħażel bl-appoġġ taż-żewġ terzi tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Adrian Delija attenna dan waqt seduta parlamentari fejn qed iddiskuti l-bidliet dwar il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija. Fil-proposta tagħna li nażlu Kummissarju tal-Pulizija illi gawdi iż-żewġ terzi fiduċja tal-Kamra. Lil min ħadd weġġa'. Kif ħaddajjef dak li għandna llum? Bil-maqlub ħassaħħaħ. Ħaturi lin-nies illi kapaċi naslu flimkien u nagħmlu għażliet għal pajjiżna. Minflok it-tibdil kif proposta Adrian Delija qal li l-Prim Ministru Robert Abela qed jitħaq bin-nies. Il-Prim Ministru qed jistaħba wara l-gideb, qed jitħaq bin-nies u din liġi mhux se tbiddel xejn milli għandna llum, allura ħanibqgħu fejn qegħdin imma b'ingann ieħor għaskapitu tal-ġustizzja, is-sewwa u l-korp kif jixraqlu il-poplu Malti u għawċi kollu. Adrian Delija qal li Robert Abela qed jipproponi sistema paraventu mhuwa veru xejn li l-Prim Ministru qed inaqqas mill-poteri tiegħu fosthom il-poter tal-vito. Għax jekk inti tqabbad 5 u 3 minnhom jeżilhom il-gvern, xorta l-gvern iddeċieda. Ġvejja ma nitqux bin-nies. Ejja ma noqogħdux ngħidulhom illi ħajkun hemm dan is-saff u s-saff ieħor u dil-kommissjoni u dal-kumitat. Il-Kummissarju l-ġdid kif propost minn dan il-gvern illum ħajażlu il-Prim Ministru ta' pajjiżna. Lanqas mhu veru li l-proposta hija aktar trasparenti għaliex il-Parlament mhux se jkun jaf min kien ġie l-ewwel fl-għażla tal-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku u għaliex il-Prim Ministru ikun irrifjuta din l-għażla. Staqsa kif jista' l-Prim Ministru jgħid li l-proposta tiegħu jikkonformi mar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja meta r-rapport tal-Kummissjoni kien ċar li m'għandu jkun hemm ebda involviment tal-Prim Ministru fl-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija. Adrian Delija fakkar li llum ninsabu f'din is-sitwazzjoni għaliex il-Gvern ta' Joseph Muscat biddel 6 kummissarji tal-Pulizija f'temp ta' 6 snin sakemm fl-aħħar sab wieħed li jħalli l-kriminalità tal-kbara tad-dejja. Huwa qal li l-poplu huwa qaċċan għan-normalità fil-pajjiż u appella mill-ġdid sabiex ikun hemm qbil dwar il-proposta ta' ħatra b'żewġ terzi sabiex jintbagħat sinjal lill-poplu li l-pajjiż qed jerġa' jaqbad it-triq tan-normalità.